Minkejja l-weda tal-Gvern fil-budget għal din is-sena li joħloq mekkaniżmu ġdid biex jgħin lil Maltin u Lawċin kontra l-oli tal-ħajja, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana ikkonferma li għadhom ma jafux kif dan se jitħaddem. Mis-sosi minn Net News għaliex minkejja li ninsabu fir-raba' xahar tas-sena, il-Gvern għadu fil-muta dwar dan il-mekkaniżmu. Clyde Caruana qal li għadu qed jistenna li l-korpi kostituiti jippreżentawlu l-proposti u l-pożizzjoni tagħhom. Qabel l-elezzjoni, qabel kienet issejħet l-elezzjoni, l-imsieħba soċjali kienu bdew jaħdmu fuq il-papers tagħhom, naf li hemm union minnhom l-estietu. Fil-verità, il-Gvern ħela xahar u nofs bl-ola uffiċjali fil-Ministeri jikkampanjaw għal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari li jaħdmu magħhom u għalhekk xogħol importanti li kellu jsir baqa' fuq l-ixħaffa. F'paġna 35 tad-diskors tal-budget għal din is-sena, moqrim il-Ministru Clyde Caruana nnifsu ingħad li d-diskussjonijiet għal dan il-mekkaniżmu l-ġdid kellu jibda fil-jiem ta' wara. Madankollu, il-budget inqara fil-11 Ottubru li għadda, jiġifieri 6 xhur ilu u għaddew 4 xhur mill-2022. Iżda jidher li l-Gvern ta' Roberta Bela għadu lanqas biss dokumenti li xi unions diġà għaddewlu. Barra minn hekk stess ikkonferma li l-ewwel laqgħa saret fi frar, jiġifieri xahar biss qabel l-elezzjoni ġenerali. Issa ħankun jgħat nilqa' dawk il-papers tagħhom għal eventwalment imbagħad ikun hemm id-diskussjoni fuqhom. Rapprezza illi konna minna l-ewwel meeting kien fi frar, kien hemm l-elezzjoni waqaf kollox. U għax il-Gvern għat m'għandux idea dwar il-ħidma ta' dan il-mekkaniżmu l-ġdid, il-Ministru tal-Finanzi ma rridx jikkommetti terminu meta dan se jitħabbar. Minflok għalilna biss li se jkun pubbliku sal-budget li ġej. Għal-budget nispera li dan ix-xogħol kollu jkun konkluż. Naħa l-oħra Clyde Caruana ipprova jistaħba wkoll wara l-iskuża li l-Kabinett għadu kif ħapostu. Madankollu ma għamel l-ebda referenza għal fatt li hu stess kien diġà Ministru tal-Finanzi qabel l-elezzjoni ġenerali. Naħseb tapprezza li l-Kabinett għadu kemm ħapostu. U sa dan it-tant, minkejja li ta' kuljum qed joħroġ dejjem aktar kif il-prezzijiet ta' prodotti bażiċi qed jolew, il-poplu għadu qed jingħata biż-żieda ta' 175 fil-ġimgħa.